ħansaqsik domanda li forsi ħadd titkelħuli ftit imma vera din innota ħafna. Meta jħxinu l-irġiel, it-tendenza hija li tiħxinu minn żaq. Rari tara irġiel, tara ta' mhux ma tarax, imma il-maġġoranza vera din li tikber iż-żaq. Rari tara irġiel li tikber il-patata tagħhom pereżempju, mentri fin-nisa ħafna drabi nikbru n-naħa tal-ħibs, il-forum biex ngħidu hekk hija totalment differenti. Hemm xi raġuni għalfejn raġel meta jħxin it-tendenza tmur fiż-żaq il-ħxuna. Hija l-bioloġija, hija ġenetika, ġifieri għandek irġiel kif qed Joseph illi hemm min jitqgħu minn postijiet oħrajn u mhux biex inbeżżan dak li jkun ta' importanti nsemmuha. L-ikbar periklu huwa x-xaħam taż-żaq. Mela pereżempju, aħna ġie nisimgħu bil-BMI, illi dan jikkalkula lek kemm inti twil kumparat ma' kemm tiżem joħroġlok numru. Ħafna iktar effettiv anka fejn jidħol is-saħħa huwa dak li jgħidulu il-waist to hip ratio. Kemm kbira żaqqi kumparata mal-patata. Iktar miż-żaqqija kbira kumparata mal-patata, iktar hemm riskina tagħti mal-qalb. Mela dak li jkun, nista' noqgħod nibki xortija jien, kieku sew ix-xaħam imur li f'saqajja, kemm jinbeżżu li imur li f'żaqqi. Jew nista' ngħid isma' bil-bioloġija tiegħi x'se nagħmel biex dak ix-xaħam innaqsu. Għax huwa ta' periklu għal saħħti, mhux biss mhux ħajġuni l-qomos, u mhux biss forsi l-barbi l-ħajbati biex idur li miegħi ta' żaqqija kbira, imma għal saħħti l-ewwel qabel kollox hemm perikli kbar li huma relatati speċjalment magħna. Dis-sejn li nisimgħu minn ħafna irġiel għax il-birra u għax mhu vera xejn. Ma xi kkawżat il-ħafna birra, ġifieri din ixtieq nappella għal min qed jismagħha. Għax hemm min jgħid li jisma' lura ma nixrob xejn, ma nikol xejn. Mela, m'hawn xejn fid-dinja illi tieħu wieħed jew ftit minnu li f'daqqa waħda ħax nikxubu. Nitqawwew għax aħna dejjem qegħdin nikkonsmaw mela nixorbu jew niklu aktar milli naħarqu over a period of time. Nagħmel llum għada pitada sena wara sena, dik iż-żaq dejjem ħadd ikber. Ħadd ma ħaf li xkun birra xien, bħalma ħadd ma għamel exercise session waħda wirqaq.